Buġija. Insemmilkom. Jiena Christopher Buġija, qiegħed inservi fil-parroċċa ta' Ħaddingli u sa ftit tal-ġimgħat ilu kont qiegħed inservi fil-parroċċa tan-Naxxar. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu li mħabba tal-Alla u l-Aqda fl-Ispirtu Santu tkun magħkom ilkoll. U miegħek ukoll. Ħuti ejjew narfu ħtijietna biex nitħejjew tajjeb ħalli niċċelebraw il-mistera qadisa. Nisqar l-Alla li jista' kollox u lilkom ħuti li jiena għadnibt ħafna bil-ħsieb, bil-kliem, bil-għemil u billi ħallejt mirijieti. Ħtija tiegħi, l-akbar ħtija tiegħi. Għalhekk nitlob l-imqadsa Marija dejjem Verġni, l-Anġlu u l-Qaddisin kollha u lilkom ħuti biex titolbu għalija l-Mulej Alla tagħna. Jeħenna għalina Alla li jista' kollox, jaħfrilna dnubietna u jwassalna l-ħajja ta' dejjem. Amen. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Kristu ħniena. Kristu ħniena. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Nitolbu. Mulej Alla tagħna, għatina li nqimu lilek b'ruħna kollha u li nħobbu lil kulħadd b'imħabba spiritwali. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li huwa Alla u miegħek jgħix u jsaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qari mill-littra lil-Lud. Ħuti, b'Ġesu mela ejjew nofru f'kull ħin lill-Alla sagrifiċċju ta' tifħir, jiġifieri l-kelma ta' xuftejna li tistqarr ismu. Tinsewx tagħmlu l-ġid lill-oħrajn u taqsmu bejnietkom dak li għandkom għax b'sagrifiċċji bħal dawn jitaxxa Alla. Oqgħodu għal dawk li jmexxukom u obduhom għax huma jassu fuqkom għal ġid tagħkom. Bħala nies li qed iridu jagħtu kont tagħkom, hekk huma jaqdu dan id-dmir bil-ferħ u mhux biswit il-qalb għax dan ma jkun jiswielkom ta' ebda ġid. U Alla taslim li bis-saħħa tad-demm tal-patt ta' dejjem qajjem mill-imwiet lil Sidna Ġesu li hu r-raj il-kbir tan-naċ iwettaqkom b'kull ħaġa tajba biex tagħmlu r-rida tiegħu ħalli jagħmel hu fina dak li jogħġob lilu b'Ġesu Kristu li lilu il-glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-kelma tal-mulej. Nroddu ħajr lill-Alla. Il-mulej u r-raj tiegħi xejn ma jonqosni. Il-mulej u r-raj tiegħi xejn ma jonqosni. Il-mulej u r-raj tiegħi xejn ma jonqosni. F'merat kollha ħdura jqedni, ħdejn l-ilma fejn istrieħ jieħodni, hemm u jrejjaqni. Il-mulej u r-raj tiegħi xejn ma jonqosni. Imexxini fi triq tas-sewwa minħabba l-isem tiegħu. Imqar jekk nimxi f'wied mudlam, ma nibżax mill-ħsara x'inti miegħi, il-ħatar tiegħi u l-asluġ tiegħek huma iwensuni. Il-mulej u r-raj tiegħi xejn ma jonqosni. Int tħejji mejda għalija quddiem l-edewwa tiegħi. Biż-żejk tidlit li rasi u l-kalċi tiegħi tfawwarli. Il-mulej u r-raj tiegħi xejn ma jonqosni. Miegħi iva jimxu t-tieba u l-ħniena, il-jiem kollha ta' ħajti, u nammar f'dar il-mulej sakemm indum ħaj. Il-mulej u r-raj tiegħi xejn ma jonqosni. In-naċ tiegħi jisimgħu leħni, jgħid il-mulej, u jien narafhom u huma jimxu warajja. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll.
Qari mill-Evanġelju skont San Mark. Glorja lilek, mulej. F'dak iż-żmien l-apostli reġgħu ħdejn Ġesu u qalulu kull ma għamlu u għalmu. U hu qalilhom: ejjew miegħi intom biss waħedkom f'xi post imwarrab u strieħu ftit. Għax tassew kien hemm ħafna nies ġejjin u sejrin u anqas żmien biex jieklu ma kienu jħallulhom. Marru mela bid-dajsa waħedhom lejn post imwarrab. Imma n-nies rawhom sejrin. Kienu ħafna dawk li jarfuhom u telqu jiġru lil hemm bil-mixi. In-nies mill-bliet kollha u waslu qabilhom. Xi niżel l-art mid-dajsa ra kotra ta' nies u tħassarhom għax kienu qishom naċ bla ma għandhom raj u qabad jgħallimhom ħafna ħwejjeġ. Il-kelma tal-mulej. It-tifħir lilek Kristu. Fis-soċjetà tal-lum faċli ħafna illi naqgħu fin-nassa, illi nħarsu lejn il-persuni u naraw il-valur tagħhom skont dak illi kapaċi joffru jew li jistgħu joffru bħalissa. Hija nassa għax dak mhuwiex il-valur veru tal-persuna. U hawnhekk Ġesu jurina illi il-persuna għandha wkoll il-bżonn tal-mistrieħ. Il-persuna mhijiex qiegħda hemmhekk biss biex taħdem u tipproduċi għas-soċjetà u għal ta' madwarha, imma għandha l-valur tagħha u trid tieħu ħsieb tagħha nnifisha. Ġesu hawnhekk stieden lill-apostli biex imorru x'imkien waħedhom biex jistrieħu. Il-mistrieħ ukoll għandu l-importanza tiegħu fil-ħajja tagħna. Jekk aħna nkejlu l-valur tal-persuni biss b'dak li jipproduċu, inkunu qegħdin naslu f'sitwazzjoni fejn trabi, anzjani u dawk li għal xi raġuni jew oħra ma jistgħux jibqgħu joffru il-xogħol tagħhom lis-soċjetà, dawk imwarbuhom jew inħarsu lejhom bħala persuni żejda fis-soċjetà tagħna. Żgur li mhijiex is-soċjetà illi għalija qegħdin naħdmu. Żgur li mhijiex is-soċjetà illi Alla irid. Imma jien u inti lesti nagħmlu din il-bidla fil-ħsieb? Jien u inti lesti illi nagħtu valur lil persuni bħala persuni u mhux intuhom il-valur skont kemm huma utli għas-soċjetà tagħna? Mhijiex faċli, nammettija, imma rridu nibdew minn x'imkien. Rridu nħarsu lejn nfusna u lejn ta' madwarna u nħeġġu l dak li jkun biex jistreħ ftit, biex jieħu ħsieb tiegħu nnifsu. Ħalli bekk ikun jista' verament ikollu ħin għalih, għal ta' madwaru u anke ħin għal Alla. Ħalli bekk inkunu nistgħu nkunu persuni aħjar, aktar sħaħ, aktar b'saħħitna u niffurmaw soċjetà illi għandha qalb u għandha valur għal persuni anke jekk dawn bħalissa ma jistgħux joffru xogħol kbir għas-soċjetà. Ejjew naħdmu flimkien l-aħwa ħalli nagħmlu soċjetà aħjar, soċjetà iktar ġusta, soċjetà iktar b'saħħitha. Ħuti eżis, il-mulej Ġesu jiġborna flimkien madwaru biex bħalma għamel mad-dixxipli ifrissrilna l-Iskrittura u jaqsmilna l-ħobs. Nitolbuh iressaq quddiem Alla l-Missier dawn it-talbiet tagħna fil-waqt li ngħidu ismana nitolbuk mulej. Nitolbu sabiex il-Knisja
ma tiġi qatt nieqsa minn missjonarji qalbina illi jmorru jwasslu l-Evanġelju lil popli kollha. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Sabiex il-mexxejja tad-dinja fil-ħidma tagħhom b'risq il-ġnus ifittxu l-verità u jwettquha. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Sabiex dawk kollha illi qegħdin ibatu jiddawlu mill-kelma tiegħek illi ssalva. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Sabiex aħna hawnhekk miġbura narfuk fl-Iskrittura u fil-qsim tal-ħobs u immorru ħerqana inwasluk lil ħutna. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Mulej, inti rajtana u aħna n-naġ tiegħek. Semmalna leħnek u mexxina warajk lejn il-merat ta' dejjem. Inberkuk u nsebħuk issa u għal dejjem ta' dejjem. Amen. Amen. Itolbu ħuti sabiex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħhom ikun joġob lil Alla l-Missier li jista' kollox. Jilqa' mulej minn idejk sagrifiċċju għat-tifħir u l-glorja ta' ismu għal ħtiġijiet tagħna u tal-Knisja mqazza kollha tiegħu. Fuq l-artal tiegħek mulej, aħna l-qaddejja tiegħek edna l-offerti tagħna. Fiħnina tiegħek ilqaħħom u għamilhom is-sagrament tal-fidwa tagħna bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħhom. U miegħek ukoll. Nerfgħu qlubna l fuq. Nerfgħuhom lejn il-mulej. Niżu ħajr lill-mulej Alla tagħna. Hekk sewwa xieraq. Sewwa xieraq tas-sew Missier Qaddis, tajjeb u taġi tas-salvazzjoni tagħna illi dejjem u kullum kien irroddulek ħajr bibnek il-Għażiż Ġesu Kristu. Il-verb tiegħek illi bih intamilt kollox. Li jint battulna bħala Salvatur u feddej magħmul bniedem mill-Ispirtu Santu u imwielet minn Marija Verġni. Huwa temm ir-rieda tiegħek u kiseb għalik poplu qaddis u fil-passjoni tiegħu fetaħ idejh fuq is-salib biex oħolna mill-erbit tal-mewt u jorina l-qawmiena l-ħajja. Għalhekk, flimkien mal-anġli u l-qaddisin kollha inxandru l-glorja tiegħek u bleħen wieħed intennu. Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċti, ismewit u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fil-għoli tas-smewit. Imbierek minn ġej f'isem il-mulej. Osanna fil-għoli tas-smewit. Qaddis tassew int mulej, int l-għajn ta' kull qudusija. Qaddes għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien se jingħata biex merrajh ibati ħal ħobs, rat il-ħajr, qasam, tali disċipli tiegħu qal ħudu u kulu l-koll minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom.
Hekk ukoll wara l-ikla ħal-kalċi reġa' ratt il-ħajr tal-disċipli tiegħu u qal ħudu u ixorbu minnu l-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' l dejjem. Id-demm li jixxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Dan u l-misteru tal-fidi. Inħabbru l-mewt tiegħek mulej, nxandru bil-ferħ l-qawmin tiegħek u nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u nroddulek ħajr għax oġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U mill-ċokon tagħna nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqgħadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sem mill-ġisem u d-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha u qed taqa' fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Charles, mal-Isqof Joseph li qiegħed jgħinu u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll fħutna illi raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fil-mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk. Għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġni Mqazza u Malla Marija, mar-raġel tagħha San Ġusepp, mal-Apostli u l-Qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja, għamel li magħhom infaħruk u nsabħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu fi Kristu, jingħata lilek Alla missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ejjew flimkien nitolbu dik it-talba li għallimna u ridna nagħmlu li bent Alla għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-semek da fl-art. Ħobsna ta' kuljum matina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina, la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tieba u l-ħniena tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u imħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew nittamaw il-għena u l-miġja ta' Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek jassaltna l-qawwa u l-glorja għal dejjem. Mulej Ġesu Kristu li jgħid lill-apostli tiegħek inħallilkom isliem nagħtikom isliem tiegħi, la tħaresx lejn nubietna, iżda ħares lejn fidi tal-Knisja tiegħek. Ħadd jaslimu l-għaqda li inti trid fiha, int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħhom. U miegħek ukoll. Għatu sinjal ta' paċi lil xulxin. ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina, ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina, ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja għatina l-paċi. Dan hu l-ħaruf Talla, dan hu li jneħħi d-nubiet tad-dinja. Ħenjin dawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Mulej, ma jisħoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżdejt biskelma waħda u ruħi tkun infejqa.
innejdu it-talba għat-qarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija, imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mowti jiena nemmen fik, nitma' fik, u nibqa' nħobbok għal dejjem. Nitolbu. Mulej, inta qawwejtna bid-don tal-fidwa tagħna, għamel nitolbuk li b'din l-għajnuna għas-salvazzjoni tagħna nissaħħu dejjem fil-fidi vera bi Kristus Sidna. Amen. Il-mulej magħkom U miegħek ukoll. iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Amen. Infaħru lil-mulej. Nroddu ħajr lil Alla. Il-barka twassalna fit-tmiem il-qudiesa tal-lum. It-talba tar-Rożarju tistgħu ssegwuha online fuq knisja.mt u newsbook.com.mt jew fuq il-paġna ta' Facebook u l-YouTube tal-Arċidjoċeżi ta' Malta. Infakru li min jixtieq jirċievi newsletter tal-Arċidjoċeżi ta' Malta li tinkludi diversi aħbarijiet mid-djoċeżi u anke l-omeliji tal-isqifijiet jista' jidħol fuq knisja.mt/newsletter. Grazzi tal-inqattu magħna għal dan il-mument ta' talb. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Alla tagħna sma talb tagħna eħlesenna u jqaf magħna. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kemm il-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem amen. Marija Santisma urina li inti omna. Għalik jisma talb tagħna. Ġesu li twilet għalina rrid ikun l-Iben tiegħek bħalna. O Ġesu tiegħi jaffrilna d-nubietna. Eħlisna minn nar tal-infern u l-ġenna l-erwieħ kollha, speċjalment dawk li l-aktar għandhom bżonn ta' ħniena tiegħek. Nikkunsidraw u nikkuntemplaw fl-ewwel misteru tal-ferħ meta l-Anġlu Gabriel ħabbar lil Sitna Marija li kellha tkun omm Alla. Missierna li inti fi smewwiet
jitqaddes ismek, tiġi satnatek, ikun li tritint kif fis-sema jgda fl-art. ħobsna ta' kuljum atina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina, daħħalniex fit-tiġrib iżdeħlisna mid-deni, ammen. Slim għalik, Marija bil-grazzja memlija l-mulej miegħek, imbierk inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mid-dinbin, issew fis-sija tal-mewtana, ammen. Slim għalik, Marija bil-grazzja memlija l-mulej miegħek, imbierk inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mid-dinbin, issew fis-sija tal-mewtana, ammen. Slim għalik, Marija bil-grazzja memlija l-mulej miegħek, imbierk inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mid-dinbin, issew fis-sija tal-mewtana, ammen. Slim għalik, Marija bil-grazzja memlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mid-dinbin, issew fis-sija tal-mewtana, ammen. Slim għalik, Marija bil-grazzja memlija l-mulej miegħek, imbierk inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mid-dinbin, issew fis-sija tal-mewtana, ammen. Slim għalik, Marija bil-grazzja memlija l-mulej miegħek, imbierk inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mid-dinbin, issew fis-sija tal-mewtana, ammen. Slim għalik, Marija bil-grazzja memlija l-mulej miegħek, imbierk inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mid-dinbin, issew fis-sija tal-mewtana, ammen. Slim għalik, Marija bil-grazzja memlija l-mulej miegħek, imbierk inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mid-dinbin, issew fis-sija tal-mewtana, ammen. Slim għalik, Marija bil-grazzja memlija l-mulej miegħek, imbierk inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mid-dinbin, issew fis-sija tal-mewtana, ammen. Slim għalik, Marija bil-grazzja memlija l-mulej miegħek, imbierk inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mid-dinbin, issew fis-sija tal-mewtana, ammen. Glorja l-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien il-bidu, issew dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem, ammen. Marija Santissima, urina li inti omna, għalik jisma tal-btana, Ġesu li twilet għalina rrit ikun bniedem bħalna. U Ġesu tijaj jaffrilna dnubietna, eħlisna minn nar tal-infern, u l-ġenna l-erweħ kollha, speċjalment lil dawk li l-aktar għandhom bżonn ta' ħniena tiegħek. Nikkunsidraw u nikkontemplaw fit-tieni misteru tal-ferħ meta sidna Marija marret iżżur lil qariba tagħha, Santa Elisabetta. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi satnatek, ikun li tritint kif fis-sema jgda fl-art. Ħobsna ta' kuljum atina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina, daħalniex fit-tiġrib iżdeħlisna mid-deni, ammen. Slim għalik, Marija bil-grazzja memlija l-mulej miegħek, imbierk inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mid-dinbin, issew fis-sija tal-mewtana, ammen. Slim għalik, Marija bil-grazzja memlija l-mulej miegħek, imbierk inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mid-dinbin, issew fis-sija tal-mewtana, ammen. Slim għalik, Marija bil-grazzja memlija l-mulej miegħek, imbierk inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mid-dinbin, issew fis-sija tal-mewtana, ammen. Slim għalik, Marija bil-grazzja memlija l-mulej miegħek, imbierk inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mid-dinbin, issew fis-sija tal-mewtana, ammen. Slim għalik, Marija bil-grazzja memlija l-mulej miegħek, imbierk inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mid-dinbin, issew fis-sija tal-mewtana, ammen. Slim għalik, Marija bil-grazzja memlija l-mulej miegħek, imbierk inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mid-dinbin, issew fis-sija tal-mewtana, ammen. Slim għalik, Marija bil-grazzja memlija l-mulej miegħek, imbierk inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mid-dinbin, issew fis-sija tal-mewtana, ammen. Slim għalik, Marija bil-grazzja memlija l-mulej miegħek, imbierk inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mid-dinbin, issew fis-sija tal-mewtana, ammen. Slim għalik, Marija bil-grazzja memlija l-mulej miegħek, imbierk inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mid-dinbin, issew fis-sija tal-mewtana, ammen. Slim għalik, Marija bil-grazzja memlija l-mulej miegħek,
imberk inti fost in-nisa u mberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Glorja l-Missier u l-Liben u l-Ispirtu Santu. Kif kien il-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem Amen. Marija Santisma urina li inti omna, għalik jisma' talb tagħna, Ġesu li twilet għalina u rrid ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi jaħfrilna dnubietna, eħlisna min-nar tal-infern, kull ġenna l-erwieħ kollha speċjalment dawk li għandhom bżonn ta' ħniena tiegħek. Nikkunsidraw u nikkontemplaw fit-tielet misteru tal-ferħ meta Sidna Ġesu Kristu twieled fl-art ta' Betlem. Missierna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek tiġi satnatek ikun li trid int kif is-semek da fl-art. Ħobsna ta' kuljum għatina llum aħfrilna dnubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina, daħalniex fit-tiġrib iżdeħlisna mid-deni Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberk inti fost in-nisa u mberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberk inti fost in-nisa u mberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberka inti fost in-nisa u mberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberk inti fost in-nisa u mberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberk inti fost in-nisa u mberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberk inti fost in-nisa u mberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberk inti fost in-nisa u mberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberk inti fost in-nisa u mberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberk inti fost in-nisa u mberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberk inti fost in-nisa u mberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien il-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem Amen. Marija Santisma urina li inti omna, għalik jisma' talb tagħna Ġesu li twilet għalina u rrid ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi jaħfrilna dnubietna, eħlisna min-nar tal-infern, kull ġenna l-erwieħ kollha speċjalment lil dawk li l-aktar għandhom bżonn ta' ħniena tiegħek. Nikkunsidraw u nikkontemplaw fir-raba' misteru tal-ferħ meta Sittna Marija u San Ġusepp ippreżentaw lil Ġesu fit-tempju. Missierna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek tiġi satnatek ikun li trid int kif is-semek da fl-art. Ħobsna ta' kuljum għatina llum aħfrilna dnubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina, daħalniex fit-tiġrib iżdeħlisna mid-deni Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberk inti fost in-nisa u mberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberk inti fost in-nisa u mberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberk inti fost in-nisa u mberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberk inti fost in-nisa u mberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberk inti fost in-nisa u mberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberk inti fost in-nisa u mberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtana Amen.
Slim għalik, Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberk inti fost in-nisa u mberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtan ammen. Slim għalik, Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberk inti fost in-nisa u mberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtan ammen. Slim għalik, Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberk inti fost in-nisa u mberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtan ammen. Slim għalik, Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberk inti fost in-nisa u mberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtan ammen. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem ammen. Marija Santisma, urina li inti omna. Għalik jisma tal-btana Ġesu li twilet għalina u rrit ikun bniedem bħalna. U Ġesu tiegħi jaħfrilna dnubietna, eħlisna minn nar tal-infern, ħulġenna l-erwieħ kollha speċjalment li dawk li l-iktar għandhom bżonn ta' ħniena tiegħek. Nikkunsidraw u nikkontemplaw fil-ħames misteru tal-ferħ meta sittna Marija u San Ġusepp tilfu lil Ġesu u wara 3 ijiem sabuħ fit-tempju jiddisputa mad-doturi. Missierna li inti fis-smewiet jitqaddes ismek tiġi satnatek ikun li tritint kif fis-semek da fl-art. Ħobsna ta' kuljum għatina l-lum aħfrilna dnubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina daħħalniex fit-tiġrib iżdeħlisna mid-deni ammen. Slim għalik, Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa u mberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtan ammen. Slim għalik, Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberk inti fost in-nisa u mberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtan ammen. Slim għalik, Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberk inti fost in-nisa u mberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtan ammen. Slim għalik, Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberk inti fost in-nisa u mberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtan ammen. Slim għalik, Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberk inti fost in-nisa u mberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtan ammen. Slim għalik, Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberk inti fost in-nisa u mberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtan ammen. Slim għalik, Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberk inti fost in-nisa u mberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtan ammen. Slim għalik, Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberk inti fost in-nisa u mberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtan ammen. Slim għalik, Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberk inti fost in-nisa u mberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtan ammen. Slim għalik, Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberk inti fost in-nisa u mberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtan ammen. Glorja l-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem ammen. Slim għalik, Sultana, ta' ħniena, ħajja ħlewwa u ta' matana. Slim għalik, lilek ingħajtu għaliex aħna turufnati u li teva. Lilek nitnedu aħna li nibku nolfqu f'dan il-wiet ta' dmuħ. Ejja mela, Avukata tagħna, dawwar lejna dawk l-għajnejn tiegħek ta' ħniena. Urina dan it-trufnament il-Ġesu frott imbierek tal-ġuf tiegħek u ħanina u pija u ħelwa u Verġna Marija. Għall-intenzjoni tal-Papa, missierna li inti fis-smewiet jitqaddes ismek tiġi satnatek ikun li tritint kif fis-semek da fl-art. Ħobsna ta' kuljum għatina l-lum aħfrilna dnubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina daħħalniex fit-tiġrib iżdeħlisna mid-deni ammen. Slim għalik, Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberk inti fost in-nisa u mberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtan ammen. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem ammen. Għall-erwieħ tal-Purgatorju.
Għatihom omolej il-mistrieħ ta' dejjem, id-dawl ta' dejjem jiddi fuqhom. jistrieħu fis-sliem. Amen. Mulej ħniena, Mulej ħniena, Kristu ħniena, Kristu ħniena, mulej ħniena, mulej ħniena, Kristu ismana, Kristu smana, Kristu il-qatt talb tagħna, Kristu il-qatt talb tagħna, Missier Etern Alla, ħenna lina, Iben Alla li fdejt id-dinja, ħenna lina, Spirtu qaddis Alla, ħenna lina, Trinità qaddisa Alla wieħed, ħenna lina, imqazza Marija, itlob għalina, imqazza Alla, itlob għalina, imqazza xebba ta' xbejbiet, itlob għalina, ta' Kristu, itlob għalina, il-Knisja, itlob għalina, il-ħniena, itlob għalina, tal-grazzja ta' Alla, itlob għalina, u xebba, itlob għalina, it-tama, itlob għalina, li żjed safja, itlob għalina, li żjed nadifa, itlob għalina, bla teba, itlob għalina, li tistħoq l-imħabba, itlob għalina, tal-aġeb, itlob għalina, tal-parir tajjeb, itlob għalina, ta' min ħalaqna, itlob għalina, ta' min salvana, itlob għalina, xebba kollok għaqal, itlob għalina, xebba li tistħoq kull qima, itlob għalina, xebba li tistħoq kull foħrija, itlob għalina, xebba kollok seta, itlob għalina, xebba kollok ħniena, itlob għalina, xebba dejjem marbuta ma'Alla, itlob għalina, mera tal-qdusija, itlob għalina, tron tal-erf, itlob għalina, bidu tal-ferħ tagħna, itlob għalina, amara tal-Ispirtu Sant, itlob għalina, amara ta' kull grazzja, itlob għalina, amara ta' kull tieba, itlob għalina, warda mistika, itlob għalina, torri ta' David, itlob għalina, torri tal-Avorju, itlob għalina, dar tad-der, itlob għalina, arka tar-rab tal-ġdida, itlob għalina, bieb tas-sema, itlob għalina, kewba ta' filgħodu, itlob għalina, saħħa tal-morda, itlob għalina, ken tal-midinbin, itlob għalina, faraġ tal-migranti, itlob għalina, faraġ tal-imniktin, itlob għalina, għajnuna tal-insara, itlob għalina, sultana tal-anġli, itlob għalina, sultana tal-patriarki, itlob għalina, sultana tal-profeti, itlob għalina, sultana tal-apostli, itlob għalina, sultana tal-martri, itlob għalina, sultana tal-konfessuri, itlob għalina, sultana tal-verġni, itlob għalina, sultana tal-qaddisin kollha, itlob għalina, sultana mnisla mingħajr l-ewwel teba', itlob għalina, sultana mtalla-s-sema, itlob għalina, sultana tar-Rosarju Mqaddes, itlob għalina, sultana tal-familja, itlob għalina, sultana tal-paċi, itlob għalina, ħaruf talla li tneħħi n-nubiet tad-dinja, aħfrilna nitolbuk mulej, ħaruf talla li tneħħi n-nubiet tad-dinja, ismana nitolbuk mulej, ħaruf talla li tneħħi n-nubiet tad-dinja, ħenna lina, itlob għalina qaddisom Alla, biex ikun jistħoqilna dak li wedna Kristu. nitolbu. Għati lilna għaddejja tiegħek mulej Alla, nitolbuk illi ngawdu dejjem is-saħħa tar-ruħu tal-ġisem u bl-interċessjoni tal-imqazza u glorjuża Marija dejjem Verġni, inkunu meħlusin mid-dwejjaq ta' issa u ngawdu lena ta' dejjem bi Kristu Sidna. Amen. Talba lil San Mikiel Arkanġlu. San Mikiel Arkanġlu, idħol għalina fit-taqbida, kun int l-għajnuna tagħna kontra l-ħażen u t-tnassis tad-demonju. Irażnu Alla nitolbuk bil-ħerqa. Int l-aqwa fost il-qtajja tas-sama. Itfa bil-qawwa ta' Alla fil-qieħ tal-infern lix-xitan u l-ispirti ħżiena l-oħra li jiġġerrew fid-dinja għat-telfien tal-erwieħ. Amen. Talba lil San Giuseppe, slim għalik ħarries tal-feddej u għarus tal-Verġni Marija, li l-kalla fdalek lill-ibnu, fik Marija edet il-fiduċja tagħha, miegħek Kristu trawwem bħala raġel adult. Qaddes Giuseppi, kun missier għalina wkoll u mexxina fit-triq tal-ħajja. Aqlalna l-grazzja, il-ħniena u l-kuraġġ u ħarisna minn kull deli. Amen. San Giuseppe, Itlob għalina, San Sebastian Martri, itlob għalina, San Turokku, itlob għalina, San Pawl Missierna, itlob għalina, San Publiu, itlob għalina, San George Breka, itlob għalina, Beatu Nazio Falzon, itlob għalina, Beata Adeodata Pisani, itlob għalina,
intom qaddisin protetturi tagħna, itolbu l-Alla għalina. nitolbu. O Alla, li f'dan is-sagrament tal-għaġeb ħallejtilna t-tifkira tal-passjoni tiegħek, għatina nitolbuk li nqimu l-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek, hekk li nħossu fina bla qiegħda dak li rebħitilna l-fidwa tiegħek, int li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ikun imbierek Alla, imbierek l-isem imqaddes tiegħu, imbierek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem, imbierek l-isem ta' Ġesu, imbierek l-qalb qaddisa tiegħu, imbierek id-dem mażis tiegħu, imbierek Ġesu fis-Santismu Sagrament tal-Artal, imbierek l-Ispirtu Santu Paraklitu, imbierek l-kbira u Malla Marija Santissima, imbierek l-imqazza u makulata kunċizzjoni tagħha, imbierek it-tluħ glorjus tagħha fis-sema, imbierek l-isem ta' Marija Verġni Uom, imbierek San Giuseppe Arus Kastissimu tagħha, imbierek Alla fl-anġli u l-qaddisin kollha tiegħu.